Il-kelb gwida huwa l-ħabib ta' persuni naqsim id-dawl li jservi bħala l-għajnejn tagħhom fil-ħajja ta' kuljum. Permezz tiegħu huma jirnexxielhom jgħixu ħajja iktar kompluta u indipendenti. F'laqgħa ma' Joseph Staffrace li jagħmel użu minn kelb gwida, il-mexxej laburista Joseph Muscat qal il-persuni b'diżabilità għandhom ikunu fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet għaliex ħaddaqshom jista' jwassal l-isfidi li għaddu minnhom ta' kuljum. Il-mexxej laburista nnota b'sodisfazzjon li fost l-aspetti pożittivi ta' riforma fit-trasport pubbliku kien hemm it-titjib fis-servizz il-persuni b'diżabilità. Mingħata tiegħu Joseph Staffrace spjega kif il-kelb gwida bidillu ħajtu għaliex issa jħossu komplutu permezz tiegħu jista' jgħix ħajja bħal kull ċittadin ieħor, imur għax-xogħol u jkun mobbli kemm hemm bżonn. U appella għal aktar għarfien dwar l-aċċessibilità u biex ikun hemm iktar kuxjenza, inkluż fost is-sewwieqa, filwaqt li talab il-kunsilli lokali biex ikunu aktar effettivi f'dan il-qasam. Żied jgħid il-poplu Malti huwa ġeneruż u b'aktar għajnuna l-ħajja ta' persuni naqsim id-dawl tkun ħafna aħjar u bekk ikunu jistgħu jagħtu aktar lis-soċjetà. Spjega kif dawn il-klieb jiswew 14,000 euro l-wieħed u li jdumu jakkumpanjaw il-persuna għal 8 snin. Spjega kif il-kelb tiegħu li ilu għandu 4 snin bidillu ħajtu jibżam il-mument li jinferet minn miegħu. Għaldaqstant appella l-aktar għajnuna finanzjarja mill-awtoritajiet biex iktar minn dawn il-klieb ikunu provduti. Preżenti għal laqgħa kien hemm ukoll il-kelliem għall-familja, tfal u persuni b'diżabilità tal-Partit Laburista Justin Caruana.